Jumejn qabel l-inawgurazzjoni uffiċjali tal-ġnien Villa Randall fir-Rabat, Kru ta' One News żar dan il-ġnien pubbliku biex iħejji servizz dwar dan il-proġett. Proġett li ilu jissemma budget wara l-ieħor għal 6 snin, bil-Ministeru jitlob għal diversi estensjonijiet tad-data ta' tlestija. Hekk kif il-Kru ta' One News beda jiffilmja f'dan il-ġnien pubbliku ġie mwaqqaf minn uffiċjal tal-Ministeru. L-uffiċjal talabna nieqfu niffilmjaw sakemm għamel kuntatt mal-Ministru għal-Għawdex innifisha Giovanna De Bono. Bil-Ministru Giovanna De Bono innifisha tat istruzzjonijiet diretti minn fuq it-telefon biex il-Kru ta' One News ma jitħallix jiffilmja. All right. Okay, Minister, hey, all right. Tom. Iva? Okay, Minister. All right. Okay. ħalli fidej. All right, Minister, hey, all right. Wara t-telefonata ma' Giovanna De Bono, l-uffiċjal għalilna hekk. Ħares, naqra paċenzja. Għalt lej, ejdil imjiġu minn nhar il-ħamis l-għan, għax bħalissa qegħdin taraw tindojf u xogħol għadba. Il-ġnien Villa Randall se jiġi inawgurat nhar il-ħamis li ġej għall-edizzjoni ta' din is-sena Lejlet Lapsi Notte Gozzitana.